tal-Knisja sabiex nagħtu wisa għal Banda San Giuseppe biex tieħu post hawnhekk ħalli wara l-ewwel innu li jiddob qegħdin nibdew din il-ġimgħa tal-festa.
dik ix-xemx li tagħti l-ħajja għalina hija jent u dik ix-xemx li tiżreġ u minkejja sħana li titfa' fuqna aħna l-qalb tagħna titħeġġeġ iktar sabiex illum nilqgħu u nħallu li dan il-post tiegħek ikun post imsebbaħ bil-preżenza tiegħek. O Madonna, sabiex ikollna festa tajba li fija verament nagħtu ġiebu glorja lilek, nifirħu flimkien, insebbħu l-raħalna flimkien u verament inkantawlek mill-qalb tagħna. Nilqgħu ċabċiba kbira lill-omna il-Madonna.
minn Loreto ġejn f'nofsna biex aħna nkomplu narfu li dak ibnek li inti żżomm fil-danek huwa l-modell ta' ħajjitna. Inti x-xemx tagħna, kompli dawwalna u għenna f'dak li għandna bżonn. Sliem għalik Marija bil-grazza mimlija l-mejnija, imbirk inti fost in-nisa u imbirk il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Ħriġnik, o Madonna, ħud kamijek f'din il-mixja qasira li qed nagħmlu min-niċċa tiegħek għal taħt it-tron tiegħek, min-niċċa tiegħek għal nofs il-Knisja u f'qalbna kun int is-Sultana tagħna. Viva il-Madonna ta' Loreto! Sliem għalik, Sultana, għanta ħdina, għajahlewa, tamata. Sliem għalik, l-għi najtu, għalli xaħna trufnat, u li kefa, dilek l-itnib, aħna l-nibnu nolfu f'dan il-wiet għadlu. Hija mela avukata tagħna, daw għalajna daw tajnejn tiegħek għadnib. Ġesu frott il-birek ta' ġuftijek, u ħanina, u bija, u ħelwa u Verġni Marija. Kbir, grazzi bil-qalb, issa il-Madonna tippoġġa taħt it-tron tagħha u ntuha ċaċċiba kbira grazzi lil kulħadd tal-kollaborazzjoni, issa nibdew festa tfal. Għalhekk kif it-tfal ħeġġeġhom jistennewna fuq is-sontier sakemm itħejju kollox. Ħanippreparaw il-ċem tal-Madonna biex ikun lesta l-qoddisa tal-11 noħorġu bil-mod fi skiet inħallu l-ambjent tal-Knisja fl-ordni
segretarja eżekuttiva u l-konsiljera kollha tal-kollaborazzjoni tagħhom għal din il-festa u għal din